Il-Fondazzjoni Arka li tamministra dar Arka Fajn Sielem qed tagħmel diversi investimenti biex tkompli tgħin persuni b'diżabilità kif ilha tagħmel fl-aħħar 20 sena kemm ilha mwafqa din il-fondazzjoni. Dan intqal mill-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Arka Michael Portelli waqt żjara li għamel il-President ta' Malta George Vella flimkien mas-Sinjura Mirjam Vella. Il-President faħħar l-għożża u l-imħabba li jsawru l-ħidma li jwettqu l-persuni li jieħdu ħsieb lir-residenti ta' din id-dar. Fiż-żjara fil-Fondazzjoni Oasi, il-President u martu ltaqgħu ma' residenti li qed jieħdu trattament biex jelbu l-vizzju tad-droga u l-alkoħol. Huwa wassal messaġġ ta' inkoraġġiment f'din il-mixja ta' aktar dixxilpina fil-ħsieb tal-bniedem li jkun imġarrab. Fix-xewkija l-President George Vella żar wirja tal-artiġjanat magħmula minn biċċiet tal-ġojellerija, bluż u miġdiet ta' partijiet antiki tal-arloġġi li jmuru lura għas-snin 70. Il-President faħħar l-oriġinità tax-xogħol u l-kapaċitajiet li huma meħtieġa sabiex issir ġojellerija bħal din.